Malli l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat ħabbar li l-Partit Laburista kiseb riżultat storiku fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, eluf ta' Maltin inġabru quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista biex jiċċelebraw dan ir-riżultat storiku. Għalkemm it-temp deri li se jħassar iċ-ċelebrazzjonijiet mal-ħin feġġet ix-xemx b'mijiet ta' Maltin u Għawċin jinġabru quddiem iċ-Ċentru Laburista biex jisimgħu il-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat. One News tkellem ma' xi wħud minn dawk preżenti fejn iddeskrivew is-sinifikat ta' dan ir-riżultat. Idħoltni emozjonata Prim Ministru. Ngħidlek grazzi tal-ġid li qed tagħmel dan huwa rebħa kbira mhux għall-Partit Laburista tal-Malta kollha. Il-Prim li jaħseb kulħadd fl-anzjani, fix-xjuħ u f'kulħadd illi huma qatt ma ħasbu u qatt m'għinu l-pensjonanti u laqqas il-fik. Jidher biċ-ċar illi Joseph qed jaħdem bil-għaqal u b'ħaspeċi u qed jolqot il kulħadd. Ir-riżultat li ħareġ illum juri kemm in-nies iridu l-Joseph Muscat. In-nies qed jarfu l-ġid li qed jagħmel dal-gvern u naħseb li qed ituħ rebħa wara l-oħra għax qed jarfu dan il-ġid li qed iħossu huma fl-aħħar mill-aħħar fi bwiethom. Oħrajn attribwew din ir-rebħa għal fatt li l-Partit Laburista żamm lil Malta l-ewwel u qabel kollox. Din ir-rebħa tfisser li Malta, il-Maltin iħobbu l-Malta u dejjem jażlu l-Malta. Għalhekk għażlu l-Partit Laburista. Id-distakk massiċ bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista reġa' konferma kif il-poplu Malti ma jridx aktar negattività. Il-poplu Malti jrid li l-politiċi li jirrappreżentah jaħdmu favur Malta u mhux jiffokaw l-enerġija tagħhom biex iħammġu u jmaqdru isem Malta. UA ta' Idrin Dalija ma tantx ħadmet, ġifieri veru ma tantx kellu żmien to prove himself right, però jidher mir-riżultat li hu li n-nies raw l-istess tip ta' strateġija tal-Partit Nazzjonalista. L-Idrin Dalija naħseb jiena jrid idur dawra sew ma' nista' miegħu jew iwarrab. M'hemmx ta' moħra għalih. Iwarrab, m'għandux xi jgħidu. U naħseb il-messaġġ li jrid jibgħat lil Dalija li jrid laqda iktar mill-firda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.